L-uffiċjali kollha tal-Aġenzija tal-Infurzar il-Leża li jgħoddu madwar 130 ħaddiem issa kollha tħarġu f'kors tal-ewwel għajnuna. Permezz ta' dan it-taħriġ, dawn l-uffiċjali issa jkunu jistgħu jagħtu l-ewwel għajnuna hekk kif dawn l-uffiċjali jkunu madwar it-toroq Maltin u Għawċin. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Leża, Svetlik Flores, qal kif dan it-taħriġ issa għandhom għodda oħra importanti sabiex ikunu viċin iċ-ċittadini. Dan ifisser li waqt li qed jagħmlu d-doveri tagħhom fuq barra huma equipped ukoll parti minn biċċa għodda oħra addizzjonali fejn huma jinqala xi ħaġa matul il-kors tax-xogħol tagħhom ikunu kapaċi jintervjenu mill-ewwel u jassistu lill-komunità kif qed naħdmu biex dawn l-uffiċjali fil-fatt jagħmlu. Barra dan, il-kap eżekuttiv tal-Leża qal magħna kif din l-aġenzija tħejjisa biex dawn l-uffiċjali ikomplu jitħarġu aktar. Fost dan it-taħriġ hemm l-etika, il-komunikazzjoni mal-klijent u l-atteġġjament tal-uffiċjal sabiex daw ikunu aktar viċin iċ-ċittadini. One News kellem ma' waħda mill-uffiċjali tal-Leża, Kejlin Sammut, li qalet magħna kif tħossha sodisfatta li għamlet dan it-taħriġ sabiex tkun tista' tgħin lin-nies fi kwalunkwe sitwazzjoni. Ħadna dan it-taħriġ tal-First Aid biex hekk ikun hemm bżonn ta' assistenza fil-First Aid, l-uffiċjal ħajkun minn tal-ewwel li jagħti dan il-First Aid tiegħu li jkun ħall kors.